Jekk l-Aġenzija Ewropea għal-Mediċini tagħti l-awtorizzazzjoni tagħha tilqim kontra l-virus tal-COVID-19, Malta għandha tibda l-proċess ta' tilqim minn Jannar. Pajjiżna fil-fatt jinsab fil-lista ta' pajjiżi Ewropej li se jkun qed jixtri l-vaċċin mingħand Pfizer BioNTech u Moderna. L-ewwel grupp ta' persuni li se jkunu qed jitlaqmu bl-ewwel doża aktarx f'Jannar se jkunu jinkludu l-ħaddiema fil-qasam tas-saħħa pubblika u fil-privat biex fi frar jingħataw il-vaċċin il-frontliners kollha u l-anzjani ta' aktar minn 80 sena. F'Jannar, Sur President, f'Jannar huwa ppjanat li noffru l-vaċċin lil healthcare workers kemm dawk li jaħdmu fis-servizz pubbliku kif ukoll dawk privat. Ma dawn f'Jannar se nlaqmu lill-istaff ta' djar tal-anzjani u f'Jannar ukoll se nlaqmu lir-residenti kollha ta' djar tal-anzjani u tal-faċilitajiet tal-kura tas-saħħa mentali. F'Jannar ukoll se nlaqmu l-anzjani kollha f'Malta u Għawdex li għandhom il-fuq minn 25 sena, minn 85 sena, 85 sena. Wara jkun imiss dawk kollha b'mart kroniku kif ukoll ħaddiema fl-iskejjel u child care centers u l-anzjani minn 70 sena l fuq biex fil-grupp li jmiss imbagħad jitlaqqam kull min għandu aktar minn 55 sena. Il-kumplament tal-pubbliku jitlaqqam wara dawn kollha. Dan kollu jseħħ wara l-Aġenzija Ewropea tagħti l-kunsens tagħha għat-tilqima. Kull persuna trid titlaqqam b'żewġ dożi sabiex il-vaċċin ikun effettiv. Il-vaċċini jridu jinħażnu b'mod metikolus ħafna f'temperatura ta' aktar minn 70 grad taħt iż-żero u huwa kruċjali li t-tilqima tinżamm f'din it-temperatura mill-produzzjoni sal-mument li tingħata.